Inkontru, l-almanakk kulturali introduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Oltre la luce, Beyond the Light, wirja fil-lukanda Fenicia l-Furjana, tlaqqaf flimkien ix-xogħlijiet ta' żewġ pitturi Taljani kontemporani li esploraw dimensjonijiet differenti iżda komplementari tal-perċezzjoni. Bħala parti mid-drawwa li nassoċjaw ix-xahar ta' April f'Malta mal-Frawli, l-Allianz Français se jorganizzaw workshop li fih il-parteċipanti jistgħu jagħmlu d-deżerta Charlotte aux Fraises. Tfal bejn is-6 snin u 12 sena mistednin isiru arkeologi għal ġurnata waħda f'sit megalitiku fiż-żona ta' Kordin Irħal Ġdid, waqt Archaeologist for a Day. Id-dram kontemporanju ċama ċama jaqbad il-qalba ta' soċjetà li qed tinbidel u li qed tissielet mal-identità tagħha stess.